Il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħabbar illi fil-ġimgħati li ġejjin se jinħarġu tenders għal 3 proġetti fis-settur tas-saħħa. Il-bini ta' Dipartiment tal-Emerġenza ġdid fl-Isptar Mater Dei, il-bini ta' sptar ġdid tas-saħħa mentali bis-Swit Mater Dei u sptar ta' 300 sodda għal kura intermedjarja f'San Vincenz de Paul. Intervistat fuq l-istazzjon tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru qal li dawn il-proġetti huma maħsuba sabiex inaqsu l-pressjoni minn fuq Mater Dei u jtejbu l-kura lill-pazjenti. U għal dawn il-proġetti jagħmlu parti minn pjanusa sabiex titjib il-kwalità tal-ħajja b'investiment ukoll fl-ambjent u f'akkomodazzjoni soċjali. Ir-rimarka li sal-aħħar tas-sena il-flotta kollha tal-karozzi tal-linja Fawdex se tkun elettrifikata. Semma wkoll il-proġetti ta' Manuel Island, Forti Tinje, il-White Rocks, il-Forti Campbell u l-Forti San Salvatore se jsiru fi żmien li ġej. Ikkritika l-oppożizzjoni li l-ewwel qalet li mhux se jsiru proġetti ambjentali u issa qed biddel id-diska u tajt li huma biss eżerċizzju ta' propaganda. Semma l-akkomodazzjoni affordabbli u qal li se jitniedu 4 proġetti ġodda postijiet li se jinbjaw bi 30% inqas tal-prezz tas-suq. Dwar ir-raba' sena tal-Partit Laburista fil-Gvern, il-Prim Ministru fakkar kif kellu jiffaċċja pandemija, il-gwerra Russa fl-Ukrajina u t-tensjonijiet fil-Lvant Nofsani u issa il-gwerra fl-Iran. U issa li l-konsegwenzi ekonomiċi tat-tensjonijiet fil-Golf Arbi ser itulu speċjalment il-prezzi tal-enerġija. Hawnhekk sostna li l-politika tal-Gvern Malti hija ċara li se jkompli jissussidja il-prezzi tal-enerġija għal familji u n-negozji kollha. Għalli li sissa l-Gvern investa biljun euro sabiex baqa' jissussidja l-enerġija sabiex iħares il-familji u n-negozji mill-loli tal-ħajja. Għalli għal kontrarju qabel 2013 l-oppożizzjoni xeħtet il-piżijiet kollha fuq in-nies. Fuq il-qasam soċjali il-Prim Ministru wieħed li se jkompli jkun ta' spalla għal laqdiet volontari bħal Fondazzjoni Carvella, Puttino Kers u Richmond. Jumejn qabel jum il-ħelsien il-Prim Ministru enfasizza l-importanza tan-newtralità u l-fatti li m'għandniex bażi militari f'pajjiżna għalli li din tiddistingwina minn pajjiż bħal Ċipru li hija b'sitwazzjoni ekonomika prekarja minħabba li kien fil-mira ta' attakk mill-Iran. Sostna li Malta ħatibqa' timbotta għal paċi u diplomazija għax għal investituri barranin qed iħarsu lejn is-sigurtà u qed jaraw fejn se jirrilokaw l-investiment tagħhom filwaqt li t-turisti qed iħarsu lejn pajjiżna xi huwa pajjiż sigur għall btajjel tagħhom.